Skont il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana, jekk il-Kummissjoni Ewropea ma tagħtix il-permess għal state aid, l-Ermolta tfalli fi ftit ġimgħat. Jekk il-Kummissjoni Ewropea ma tinniex il-permess u minnix nara l-fejn ma tinniex il-permess, imma li kieku nassumu li ma tinniex il-permess u allura l-Ermalta ma tkunx tista' tieħu l-għajnuna finanzjarja mingħand il-Gvern, l-Ermalta ma setix. Kull ma jkun qed baqa' ftit ġimgħat. Fi kliem sempliċi l-Unjoni Ewropea hija l-uniku tama biex il-linja nazzjonali ta' pajjiżna tinżamm ħajja. F'intervista li tali l-Gazzetta illum, il-Ministru żvela li talba lill-Kummissjoni Ewropea għal State Aid se tkun qed titressaq sal-aħħar tax-xahar id-dieħel. Bħalissa qed isir rapport tekniku bl-għajnuna ta' esperti barranin sabiex ix-xahar id-dieħel sal-aħħar tax-xahar id-dieħel żgur mhux forsi tersa it-talba lejn il-Kummissjoni Ewropea sabiex tagħtina l-permess li nkunu nistgħu nagħtu dik li tissejjaħ state aid, ġifri għajnuna finanzjarja l-Ermalta. Fl-intervista Clyde Caruana qal li l-pjan irid ikun wieħed kredibbli u onest, iżda ma tax aktar dettalji, inkluż jekk hux se jiġu salvagwardjati l-impjiegi tal-ħaddiema preżenti. Il-Ministru tkellem ukoll dwar it-telf li qed tagħmel il-linja tal-ajru nazzjonali ta' pajjiżna. Qed tagħmel telf enormi. L-operating loss tagħha kuljum, l-operating loss ġifieri mbagħad ma dak wieħed irid iżid telf ieħor minn tal-inqas tilaħħaq mal-170,000 kuljum. Il-Ministru fl-ebda ħin ma spjega kif il-kumpanija waslet fix-xifer frott id-deċiżjonijiet politiċi li ttieħdu minn ministri preċedenti fosthom Konrad Mizzi u Silvio Xkembri biex l-Ermolta waslet f'dan il-punt kritiku.